F'kumment li tella fuq il-paġna tiegħu fuq il-Facebook wara li postu bħala l-kellim dwar għawdex ingħata lid-deputat Alex Borch magħruf li huwa qrib ħafna tal-ex-Ministru Nazzjonalista Giovanna De Bono, Chris Sajt tefa botta sarkastika lil Bernard Grech. Chris Sajt li huwa magħruf li ħadha bikbira li ma samx il-kariga li kellu, kiteb li jifhem id-deċiżjoni ta' Bernard Grech li lilu u l-kollegi Carmi F'Sud Bonnici u Mario De Marco ma ssenjalhomx qasam biex jagħmlu xedow tiegħu peress li huma l-uniċi tliet persuni li servow fl-aħħar kabinett tal-Partit Nazzjonalista fil-Gvern u li baqgħu jiġu eletti minn dakinhar sallum. Kienu bosta dawk li reaġixxew għall-messaġġ ta' Chris Sajt. Diversi esprimow in-nuqqas taqbil mad-deċiżjoni ta' Bernard Grech fil-waqt li kellhom kliem ta' tifħir għal Chris Sajt. Kien hemm min iddeskrivih bħala raġel ta' prinċipju u sansitra bħala suldat tal-azzar. Oħrajn irrimarkaw li bil-mod kif fassal ix-Shadow Cabinet Bernard Grech huwa l-Partit Nazzjonalista li se jitlef u ħadd aktar. Ħadd ieħor kiteb la Chris Sajt baqa' barra wara li tant ħadem għal partit mhux se jerġa' jivvota lill-Partit Nazzjonalista. Kumment ieħor ta' appoġġ għal Sajt kien jgħid il-Kap Warbeck mela jien vvota sfiduċja f'Bernard Grech. Kien hemm minkiteb il-lealtà illum m'għadix moda u li Bernard Grech ippremja t-tradiment. Ħadd ieħor staqsa kif jistgħu ma jitilqux aktar nies mill-Partit Nazzjonalista la baqa' hemm Carol Aquilina. Li wara li fl-elezzjoni baqa' l-art Jason Azzopardi issa huwa l-kavallir tal-Blue Heroes fix-Shadow Cabinet ta' Bernard Grech. Din il-ġimgħa fil-fatt komplew ir-riżenji mill-Partit Nazzjonalista. Din id-darba bit-tluq tal-ex direttur informazzjoni u kandidat għall-Parlament Ewropew Frank Psajla u l-kandidata għall-elezzjoni ġenerali u kunsilliera lokali fis-Siġġiewi Alessia Psajla Żammit. Huma kienu magħrufin li kienu qrib l-ex-kap Adrian D'Elia. Il-borma f'tal-pjeta kompli titħawwat iktar wara li oħt Defni Karwana Galizja Mendi Mallija esprimit pubblikament fuq Twitter ir-rabja tagħha għal Bernard Grech wara li dan inkluda lil Adrian D'Elia fix-Shadow Cabinet tiegħu.